Fi żmien li ġej mistennija jitressqu emendi fil-Parlament bil-għan li tinbidel il-liġi tal-Ivf. Fil-Parlament il-Ministru għas-Saħħa Fearne qal li l-gvern għandu l-mandat maġġoranza qawwija mill-poplu Malti u fix-xhur li ġejjin se titressaq liġi ġdida tal-Ivf biex il-fertilità assistita tkun tista' ssir b'mod aktar inklusiv biex tinqata' d-diskriminazzjoni bejn mara u mara b'orjentazzjoni sesswali differenti u biex ikunu jistgħu jintużaw l-avvanzi tax-xjenza għall-ġid tal-koppji Maltin u Għawċin. Il-Ministru Fearne qal li dawn il-bidliet iridu jkunu diskussi b'mod matur fejn lan għandu jkun li nagħtu aktar ċans għal ħajja li jkollna trabi ġodda u aktar koppji li b'mod regolat iżda inklusiv jagħtu ħajjiet ġodda. Il-Ministru għas-Saħħa Fearne kritika lil Paul Vincenti, Chairman tal-Gift of Life, għal kummenti isteriċi fl-edizzjoni tal-ħamis tal-Malta Independent fejn qabbel l-embrijuni friżati mal-Olokawst. Żied li dan huwa mod ta' kif m'għandniex niddiskutu l-kwistjoni tal-IVF. L-għaqda nisa laburisti laqgħet b'sodisfazzjon li se tkun emendata l-liġi. Fl-istess ħin tikkundanna l-attitudni deskrivit arroganti u patronizzanti li ħadet id-deputat nazzjonalista Bidliet fil-konfront tal-iżgħar deputat laburista Tajjar fil-Parlament waqt id-diskussjoni dwar id-dħul u nfiq tal-Awtorità tal-Protezzjoni tal-Embrijuni. Bidliet insinwat fil-Parlament li d-diskors ta' Tajjar kitbula xi ħadd u ma tifhimx fis-suġġett għall-liema insinwazzjoni Tajjar għajmet point of order u qalet li minkejja li li żar deputat għamlet riċerka u kapaċi taraf x'inhu tajjeb u fl-aħjar interessi tal-familji Maltin u Għawċin. Claudette Abela Baldacchino, President tal-għaqda nisa laburisti, ħeġġet lill gvern biex ma jibżax ibiddel biex jingħata ċans u possibilità lin nisa Maltin biex bħal nisa oħra Ewropej jkollhom aċċess għall aqwa trattamenti possibbli tal-IVF igwidati mix-xjenza, trattament li jagħtihom l-aqwa riżultat, jiġifieri dak li jweldu tarbija.